kif neħles minn 7, 9, 15, 21 kilo. Jew kif nista' nifranka milli daw intellaħħom. Qabel xejna Matteus Grasso, coach u xjentista tal-exercise minn New Better Life, u llum ħansemmi punti verament faċli nistgħu ngħidu illi meta aħna ħanapplikawhom b'mod regolari, iwa ħankunu qegħdin jew neħilsu jew inkella nifrankaw mill-intellaw 7, 9, 15 jew 21 kilo. Ħanibda mill-ewwel wieħed. Kif ħanifranka jew ħaneħles minn 7 kilos. Jekk jiena persuna illi nieħu landa soft drink minn normali ta' 330 ml, per eżempju, sempliċement jekk inżomm l-istess ditta, mela per eżempju ngħidu aħna koka, minn koka normali għal koka zero, jiena billi sempliċement neqleb għal fuq iż-zero, ħankun frankajt rafli madwar 7 kilos fis-sena billi sempliċement naqleb landa ma' oħra. 9 kilos. Isibu illi jekk jiena mal-kafe jew ma' teti għaj ma' nżiċ it-zokkor, dakka ħaj wassalni biex jekk nieħu madwar tazza jew tnej kuljum ta' kafe jew te normalment bit-zokkor, once naqtlak it-zokkor ħankun frankajt madwar 9 kilos. 15 kilo. 15 kilo jsibu li jiġu frankati billi sempliċiment jiena il-platti l-kbar li għandi nerfaħħom, tajjeb, inżommhom per eżempju għal-miliet jew għall-ewwel tas-sena u matul is-sena niekol fi platti iżgħar. Tgħid li mhux xorta nista' nifqa' il-platti li għandi b'ħafna ikel, però x'inhu ċans illi jiena jkolli ikel żejjed jekk għandi platt kbir kumparat ma' platt żgħir. Naturalment fi platt żgħir ħajoqgħod inqas, allura ħannaqqas il-porzjon madwar anka għal ċertu nies 20-30% u jekk il-porzjon jonqos madwar 20-30% kumparat mal-ammont li kont nikol qabel, ġifieri jekk jiena nibda nikol 20 jew 30% inqas minn qabel, jiena ħankun frankajt madwar 15 il-kilo ta' xaħam żejjed. Issa, 21 kilo huwa l-average illi aħna nistgħu naħarqu bħala kaloriji meta nagħmlu exercises kif nagħmlu aħna New Better Life imqar 3 darbiet fil-ġimgħa. Tajjeb mela average ta' 3-4 darbiet fil-ġimgħa, dawk li jgħidulhom full body workouts, mhumiex għall-atleti, mhumiex għall-bodybuilders, mhumiex għall-powerlifters, serraħ rasek, imma għax inti qed tagħmel 3 darbiet fil-ġimgħa, jew forsi anke 4 fil-ġimgħa. Ta' dawn l-exercises illi waqthom aħna qegħdin inħadmu kullum kien. Ma tantx qegħdin nistrieħu u allura qed inżommu l-qalb għaddejja, it-temperatura tal-ġisem ogħla, qegħdin daqsxejn mhux ħafna tama daqsxejn nifsna maqtuħ pereżempju. Meta aħna qed inħadmu ġisimna b'dak il-mod, meta taqbad it-total imbagħad tal-kaloriji kollha li nkunu ħraqna matul is-sena b'daw it-3-4 darbiet sessions fil-ġimgħa, nistgħu litteralment naħarqu madwar 21 kilo ta' xaħam żejjed. Mela dal-video tista' tarah b'żewġ metodi inti. Jekk għandek xi wieħed jew aktar minn daw it-traits illi semmejna, mela bħal pereżempju, jekk is-soltu nieħu soft drink normali, jekk ħanaqlab għad zero, jiena ħankun qed inneħħi 7 kilo żejda. Jekk jiena mdorri nieħu tazza jew tnej kafe u dejjem bit-zokkor, meta naqta' zokkor ħankun qiegħed innaqqas 9 kilos milli għandi. Meta jiena nċekken il-platt b'20-30% ħanifranka madwar 15 kilo. Jew inkella ħanpoġġi l-kelma eżatt ħaneħles 15 kilo jekk jiena diġà għandi dan il-vizzju li nikol portions kbar ħafna. U jekk bħalissa ma niċċaqlaqx jew niċċaqlaq ftit, meta ħanibda sessions kif nagħmlu aħna New Better Life bi 3 darbiet jew inkella 4 darbiet fil-ġimgħa ħankun qiegħed neħles minn madwar 21 kilo ta' xaħam żejjed. Ġifieri ara daw flimkien x'differenzi jagħmlu. U toqgħodx tinkwieta ta' maħniex qed ngħidu illi daw il-bidliet tittamilhom kollha f'salt. Mela normalment passi żgħar iwasslu għal riżultati kbar. Meta nagħmluhom b'mod regolari, għax dan mhux qed nitkellmu li ntajjar 7, 9, 15, 21 kilo f'ġimgħa, dan huwa xiġri meta naqbad daw id-drawwiet sbieħ, daw id-drawwiet ġodda illi mhux biss qed jagħtuni saħħa totalment aħjar bil-mod kif inħossni, bil-health markers jgħidulhom ġifieri kif ikunu l-pressjoni, il-livell ta' zokkor, il-kolesterol u l-problemi kollha illi nistgħu nifrankaw aħna meta nagħmlu exercise regolari u meta neħilsu minn ħafna kaloriji żejda milli niklu u milli nixorbu. U allura daw ħajwaslu wkoll iwa għal dera ħafna aħjar għax kif taf daqsu aktar minni aħna barra huwa riflessjoni normalment ta' ġewwa għal ħafna minna. Ġifieri dan ħajjejnek ukoll. Allura x'tista' tagħmel? Tista' tibda mill-lum stess minn x'kien rajt tal-video, jekk inti mdorri tieħu landa soft drink normali taqlibha għad zero. Jekk inti mdorri titfa' zokkor mal-kafè, tfajt tikka kemm għandi naqatoma jew idealment għamilt naqra stevja minn flok jew tikka ħalib minn flok u frankaj dak it-zokkor kollu dak il-kuċċarina dak it-teaspoon li soltu nagħmel ma' kull tazza kafè. Sa kif taf daqsi aktar minni hawn min jieħu ħafna iktar minn tazza jew tnej kafè. Aħna dik l-istima ta' 9 kilos frankati
jew inkella 9 kilos li nista' neħles minnhom. Jekk diġà għandi dan il-vizzju huwa fuq perjodu ta' sena għal min jieħu tazza jew tnej kafe u jżidilhom it-sokkor magħhom. Minnaħa tagħna A New Better Life ħanejnuk ħafna anke fil-porzjon għax id-dietitian ħatkun qiegħda tagħmellek il-pjan tal-ikel b'mod personali skont inti kemm għandek bżonn tiekol, l-għannieqes u laqas iż-żejjed, mela hawn min jgħid li imma nħossni li qed niekol wisq. Tħossok qed tikol wisq ikollok pjan tal-ikel sura ta' nies għax ħafna minn dak l-ikel huwa ikel naturali. U l-ikel naturali ħafna minnu għandu ilma, fiber, protein, jew naqra minnhom kollha, allura dan għandu aktar volum, dan iktar ħajimlini. Mela jiena jista' jkun qed inħossni qed nikol wisq imma fil-verità meta ssarrafhom ma jiġux illi huma fihom ħafna kaloriji. Per eżempju, għandek ħafna min jgħidlek jiena għandi drawwa illi nieħu tazza jew tnejn ilma qabel l-ikel. Inkun diġà bdejt nintela, l-ilma għandu 0 kaloriji. Kemm sparkling, kemm still, 0 kaloriji jibqa'. Mela aħna huwa x'nagħmlu? L-istess pereżempju speċjalment il-ħaxix aħdar. Il-ħaxix aħdar xuxata għandu kaloriji, kważi redikolu. Imma jekk anka tikol lilu biss, diġà tħossok illi ntlejt, jew li kilt ħafna, aħseb wara meta aħna qed indaħlu anka l-ammonti ta' proteini li għandna bżonn, l-ammonti ta' carbohydrates li għandna bżonn, u iva għaliex le, l-ammonti anka ta' xaħmijiet tajbin illi għandna bżonn. Dak huwa xogħol dietitian illi diħa tagħmellek il-pjan tal-ikel skont inti li ma ikel tippreferi inti, mela eżempju inutli. Dietitian tgħidlek eżempju trid tikollu ħut bil-fors, jekk inti l-ħut ma jogħġbokx. Mela ħadd ibbażalek il-pjan tal-ikel skont number 1 li ma ikel tippreferi inti, għax l-importanti li l-istil tal-ikel li ħataqbad tibqa' żommu għat-tul ta' żmien. Kemm għandek bżonn bħala ammonti illi jiddependi minn kemm tiżen, kemm għandek żmien, it-tip ta' xogħol li tagħmel u anke tip ta' exercises li ħadkun qed tagħmel magħna A New Better Life, jew inkella forsi jekk ma tistax tagħmel exercises għalissa kun tista' anke tieħu into consideration illi inti m'intix qed tagħmel ċertu exercises jew tista' tagħmel tip partikolari ta' exercises. U kruċjali ħafna wkoll huwa mbagħad illi inti ħajbqa' jkollok kuntatt magħha dietitian, mela apparti li ħadd tagħmellek il-pjan tal-ikel, inti ħajkollok kuntatt magħha, jista' jkun bil-Messenger, bil-WhatsApp, hemm min jibbukja anke biex iċemplilha jew inkella video conference, video call, whatever you prefer, ħalli anke mill-kumdita ta' darek, tkompli issekwik, tkompli iżommok accountable, tajjeb, għax inti anke ħadkun qed turja x'inti tagħmel, ħadd tistaqsija l-mistoqsijiet, ħalli tikkoachjak biex fejn hemm bżonn, tigwidak anke jekk hemm bżonn tibdel xi affarijiet, iżid xi ħaġa, tnaqqas xi ħaġa, etc. Daw l-exercises li semmejtlek biex inkompli nagħmellek aktar kuraġġ ma li naħseb li għandek ħajkunu mexxija minn coaches kwalifikati Maltin illi mhux biss ħajdulna dakinhar x'ħanamlu bħala exercises għax da mhux kuljum ħanamlu l-istess, ovvjament. Il-moħħ għandu bżonn il-varjetà, ħanamlu varjetà anke fil-mużika, ħajkun hemm l-air conditioning, il-fannijiet, air purifiers għal kwalità tal-arja biex l-esperjenza tgħinek illi inti tibdih l-oġġett u tkompli għaddej bih biex kemm jista' jkun jibqa' sostenibbli. Tajjeb, jiena biex niċċajta anka mat-tim tiegħi niddiskutu illi kemm jista' jkun il-ħitan jibqgħu l-istess għax mhux ta' min noqogħdu nibdlu l-ħitan tajjeb kull jumej, imma mill-bqija iktar ma jkun hemm varjetà, variety is the spice of life. Ħalli dejjem ikun hemm dik l-esperjenza to look forward to li tgħid min jafx jmiss illum, min jafx ħanamlu, min jafx mużika ħajkun hemm, so on and so forth. Kien kompli tkun xi ħaġa li tkun exciting, iktar minn ħaġa ferġajt, ħamur nagħmel l-istess ħaġa, le, iktar ma jkun hemm varjetà, iktar aħjar. Nittamal dan il-video jew ħafna, jekk tallim xi ħaġa napprezzaw immens illi tagħmel like u share, napprezzaw ħafna wkoll li tibgħatilna l-kummenti tiegħek u l-mistoqsijiet li għandek, ħalli ngħinuk kif l-aħjar nistgħu, biex ngħinuk fuq livell personali, idealment, kemm tidħol fuq www.anbl.mt/questions. Fejn hemmhekk, apart li ħansruna fuq lilek personali, ħajkollna idea ċara wkoll inti x'tajdejna jew le. Jekk m'intix tajdejna nirreferu kan xi ħadd jew x'imkien ieħor, jekk nistgħu ngħinuk, apparti ħansruna fuq daqsxejn iktar, ħansemmulek l-għażliet li għandek ħalli inti tażel li ma għażla taħseb li hija l-aktar tajba għalik, l-aktar sostenibbli għalik, ħallek il-bambinerit nibdew nagħmlu passi żgħar illi flimkien jammontaw għal passi ta' ġgant il-qudiem. Waqt li nawguralek ħafna saħħa u ħafna ġej tara daħal in frame illum. Ħanajdlek il-ġurnata mill-aqwa minn għandi u minn il-best friend tiegħi is-Sur Chester. Niltaqgħu.